Jiena għalija dejjem norbot il-libertà tal-ġurnalisti u tal-istampa mal-libertà tal-poplu. Ħafna drabi aħna ngħidu ejja nħarsu il-dritt għall-espressjoni tal-ġurnalisti, ejja nħarsu dritt tal-espressjoni ta' min qed jikteb, ta' min qed jesprimi opinjoni. Fil-verità, dan huwa dritt li huwa wkoll tal-poplu kollu. Għaliex huwa tal-poplu kollu? Għaliex fl-Unjoni Ewropea u anki fil-pajjiżi Ewropew b'mod ġenerali, meta nitkellmu dwar libertà tal-espressjoni, hija mhux biss il-libertà tal-ġurnalista li twasslilna l-fatti li tagħtina l-opinjonijiet tagħha, imma huwa id-dritt imbagħad tal-poplu li jirċivija dik l-informazzjoni, li jirċivihom dawk l-opinjonijiet, li jkun f'qagħda aħjar biex anki hu jkun jaf x'hemm għaddej u x'm'hemmx għaddej. U jekk wieħed iħares allura lejn il-valuri Ewropew u anki dak li qalet anki aktar minn darba il-Qorti Ewropea dwar id-drittijiet tal-bniedem, enfasizzat dejjem dan il-punt. Mhux qed inħarsu biss il-libertà tal-espressjoni ta' min qiegħed jikteb, imma tinħarsu l-libertà tal-espressjoni tal-poplu kollu li mingħajr il-ġurnalist qed jitlef biex ngħidlek parti kbira mid-difiża tiegħu stess, għaliex il-ġurnalist qiegħed hemm biex jiddefendi l-poplu, biex jagħtih il-verità, biex jgħinu jara x'inhu għaddej u jagħtih iva jekk hemm bżonn anki femiet differenti. U allura għalija li nkun hawnhekk flimkien mal-kollegi tiegħi fil-Parlament Ewropew li inti tisma' lil President tal-Parlament Ewropew jagħti dak il-ġieħ tant mistħoq lil Daphne Caruana Galizia li jitkellem anki dwar l-importanza tagħha bħala ġurnalista. Il-President Tajani huwa bniedem li ġej huwa stess mill-professjoni tal-ġurnaliżmu, għalija kien mument fejn esprimu dan il-valur mill-ġdid, kien ukoll ħanajt kollox mument kommoventi għaliex inti qed tarġa' tesprimi iva dak l-appoġġ qed tagħti dak l-omaġġ il-persuna li inli naf jiena personalment għal madwar 40 sena, ħabiba personali tiegħi, kien hawn il-familja tagħha hawnhekk, kien hawn il-raġel tagħha, tliet tfal tagħha, kellek persuni oħra mill-familja u allura tarġa' titqanqal bl-iktar mod qawwi mhux biss għall-memorja ta' Daphne imma għal dak kollu li hi kienet tirrappreżenta u biex dak il-valur verament inżommuh ħaj u nibqgħu niddefenduh għaliex mingħajr din l-informazzjoni il-poplu Malti ser ikun niexef milli jkun jaf dak li għandu bżonn ikun jaf.